Għall-mijiet ta' anzjani residenti f'San Vinċenz de Paule, żmien il-miliet jista' jġib miegħu dwejja minħabba s-solitudni. Madankollu l-impjegati ta' din ir-residenza għamlu ħilithom kollha sabiex l-anzjani jkollhom miliet ħieni il-bogħod minn darhom iżda f'post mimli sens ta' komunità. Tkellimna ma' numru ta' anzjani li jgħixu f'din ir-residenza li qalulna li minkejja li jinsabu l-bogħod minn qrabathom hemm l-impjegati ta' din ir-residenza li jieħdu ħsieb il-bżonnijiet tagħhom kollha. Għal jibdu xi ħaġa jaqduna, aw lejnu, aw deputy, aw nies aw iqir, aw iqlar jaqduna kollha jibdu xi ħaġa. F'dan iż-żmien ta' festi jiġu organizzati wkoll bosta attivitajiet kemm fis-swali u kif ukoll fit-teatru tal-isptar bilan li jferħu l-anzjani u jsaħħu s-sens ta' komunità. Xi jumejn ilu hawnhekk konna fuq 500 pazjent. Lej organizzaw daqqa bħajt sala u nidela u hekk. Għaxi wieħed li dejjem nimxi. Għandi l-motur dejjem indur. Minkejja li hemm numru sostanzjali ta' residenti li joħorġu mis-sala u jmorru jimirħu fil-ġonna u l-pjazzett ta' residenza, hemm ukoll oħrajn li joqogħdu fis-sala tagħhom. Noħorġu kollha barra fuq l-ewwejjed u kulħadd jgħid kelma hu. In-nies jagħmlu iduru magħna, għandna staff tajjeb ħafna. Minkejja li ħafna mill-anzjani għandhom qraba li jżuruhom, hemm oħrajn li jinsabu abbandunati fir-residenza. Waħda mill-anzjani qaltilna li hemm ċirkostanzi oħra fejn il-qraba ta' wħud minn sħaba jmorru biss sabiex jiġbru iċ-ċekk tal-pensjoni. Jiġuhom darba fix-xahar biex joħdulhom iċ-ċekk. Meta jaraw il-familji tagħna huma jħossu jgħidu wara aħna ma ġiena ħadd jarana. Iħossu ħafna in-nuqqas tagħhom.